Il-budget ta' din is-sena possibilment jitressaq bejn l-aħħar ġimgħa ta' Novembru u l-ewwel ġimgħa ta' Deċembru. Kien il-Prim Ministru Lorenz Gonzil qal il-budget se jkun ippreżentat wara li jkun hemm kollox f'postu bin-nomina ta' Tonio Borg bħala Kummissarju tal-Unjoni Ewropea. Ħalli nkunu nafu għaliex għax din toħloq ftit komplikazzjonijiet lokali. Għaliex jekk jintażel Tonio Borg imbagħad ikollu jirriżenja mis-siġġu tiegħu. U jekk jirriżenja mis-siġġu tiegħu ikonna nagħmlu mbagħad il-proċess biex dak is-siġġu jintela. U naturalment bil-budget li qiegħed ġej fix-xenarju aħna rridu nkunu f'pożizzjoni li mal-moment li nippreżentaw il-budget ikonna kollox postu. U mbagħad immorru nippreżentaw il-budget u nresqu il-pjan ta' għall-pajjiżna għax-xhur li ġejjin. Il-vot fil-Parlament Ewropew dwar in-nomina ta' Tonio Borg mistendi jittieħed fil-plenarja ta' bejn it-19 u 22 ta' Novembru. Jekk Tonio Borg ikun approvat, postu fil-Parlament Malti jrid jintela minn xi ħadd ieħor u la darba kollox ikun f'postu jitressaq il-budget. Intant, wara l-laqgħa politika tal-ħadd komplew huma aktar mistoqsijiet dwar minn se jerfa' responsabilità l-ispejjeż li se jfaċċa pajjiżna bil-ħsarat estensivi fil-power station il-ġdida tal-BWSE. Ġimgħa ilu fil-mellieħa l-Prim Ministru kien qal li l-BWSE kienet se tagħmel tajjeb għat-telf kollu li Malta tista' ssofri fostum il-multi tal-Unjoni Ewropea minħabba li pajjiżna se juża t-turbini antiki tal-power station tal-Marsa u l-ispiża taż-żejt li se jkollu jinxtara. Iżda s-seba' tiegħu wara f'San Ġiljan, Lorenz Gonzi qal biss li l-BWSE aċċettat li tieħu t-turbina bil-ħsara l-Ingilterra biex jaraw x'ġara. Il-kumpanija nfisha issa aċċettat ir-responsabbilità u sa tagħmel dak kollox qis spejjeż tagħha biex mhux biss tirranġa l-power station imma biex tagħmel tajjeb għat-telf kollu li Malta tista' soffri minħabba dal-inċident. It-turbina li kellha l-ħsara effettivament il-kuntratturi jiġifieri sidin li aċċettaw ir-responsabbilità tant aċċettawha li din it-turbina. Illum il-ħadd qiegħda l-Ingilterra diġà żarmawha huma, ħaduha l-Ingilterra biex jaraw huma x'ġara u ma ġarax. Id-dialogu taħt it-tinda f'San Ġiljan kien jitratta n-negozji żgħar fejn anke Xandar Servizz dwar is-suġġett. Prim Ministru, il-kummenti tiegħek dwar din il-feature li fih ħareġ biċ-ċar l-impenn tal-Partit Nazzjonalista għal dan is-settur li fil-feature jiddiskrivejnih bħala s-sinsla tal-ekonomija ta' pajjiżna. Irrid nammetti li ma qatt attent ħafna. Madana kollu l-Prim Ministru xorta ħass li kellu jiġbed konklużjoni mis-Servizz li ammetta li ma kienx segwa. U allura t-tweġiba tiegħi għal dak il-feature danika huwa le ma nħallux li l-Muskat jieħu r-ridni ta' pajjiżna f'idejna għax aħna tallimna diġà. Għall-mistoqsija ta' imprenditur Malti Lorenz Gonzi konferma li se jolew il-tirjiet fiż-żoni industrijali. Fil-waqt li quddiem it-ħassib ta' bidwija li l-bidja f'pajjiżna qed tispiċċa minħabba n-numru ta' sfidi li qed jiffaċċaw, Lorenz Gonzi ma qal xejn ħlifha mill-kuraġġ.